Tony De Bono, l-ex-chairman ta' John's Garage il-kumpanija tal-aħwa Farrugia u ex-ambasċatur, konsulent tal-Partit Nazzjonalista u l-persuna li wafqet il-ping il-linja ċellulari tal-Partit Nazzjonalista Ray Farrugia u George Farrugia li nata l-proklama fuq il-każ tat-tixħim fuq ix-xiri taż-żejt fl-Enemalta u kif ukoll Chris Farrugia li jiġi neputi tal-istess George Farrugia. Fil-gazzetti tal-ħadd dawn it-tlieta jwaqqgħu kompletament l-allegazzjonijiet li rikeb fuqhom il-Partit Nazzjonalista meta George Farrugia quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi allega li Manuel Mallia kien jaf bil-każ tat-tixħim fuq ix-xiri taż-żejt fil-Korporazzjoni Enemalta. Mill-bidu Manuel Mallia ċaħat li kien jaf dwar dan il-każ fi waqt li qal li ma jistax jagħti aktar dettalji biex jipprova iċ-ċaħda tiegħu minħabba s-sigriet professjonali. Fil-ħarġa tal-ħadd tal-Independent f'artiklu bl-isem Manuel Mallia did not know of political kickbacks, Tony De Bono jgħid li dak li qal George Farrugia kien kollu gideb. Ħafna mill-istqarrijiet li saru huma gideb sfaċċat. De Bono jikkonferma dak li qal il-Ministru Mallia li meta kien imqabbad minn John's Group lura fl-2010 kien imqabbad f'każ ta' miżappropriazzjoni ta' fondi, każ li m'għandux x'jaqsam xejn mal-każ tat-tixħim taż-żejt. This appointment relates specifically to the misappropriation of funds by the said George Farrugia. Ovvjament, Dr. Mallia żgur illi ma kienx jaf li kien hemm kickbacks. Dak li qal Tony De Bono huwa korraborat bl-istqarrijiet ta' Ray Farrugia u Chris Farrugia li jiġi hu u neputi ta' George Farrugia rispettivament. Fil-gazzetta The Sunday Times of Malta, is-CEO preżenti ta' John's Group Chris Farrugia jgħid ukoll li Manuel Mallia ma kien jaf b'xejn dwar dan il-każ ta' korruzzjoni. Chris Farrugia jgħid ukoll li l-ittra li Manuel Mallia bat lil George Farrugia fil-kapaċità tiegħu ta' avukat tal-aħwa Farrugia tirreferi għal każ ta' miżappropriazzjoni ta' fondi u bl-ebda mod m'għandha liċken referenza lejn il-każ ta' tixħim fuq ix-xiri taż-żejt li la Manuel Mallia u lanqas il-kumplament tal-aħwa Farrugia ma kienu jafu fuq. Chris Farrugia jsostni wkoll li sakemm George Farrugia ma tax minn butu b'donazzjoni ta' 2000 euro lil Lost Ingat m'hemm l-ebda evidenza li din id-donazzjoni ingħatat